Nofs veritajiet u tawix tal-fatti dwar l-effetti tal-mediċina Risperdal twassal għal multi enormi lil produtturi Johnson & Johnson. Dawn il-multi qed jingħataw minn qrati differenti fi stati Amerikani, fosthom f'Arkansas. F'Arkansas l-imħallef sab li dawn il-produtturi kienu għamlu aktar minn 200,000 ksur tal-liġi tal-frodi biex irreklamaw il-prodott b'mod qarrieq. Bit-total tal-multi ikun ta' $1,100,000 Amerikan. Din hija l-ikbar multa mit-tlieta li diġà dabru l-produtturi tal-ħbew l-effetti ta' din il-mediċina u konvinċew li regolaturi jbiegħu bi prezz ferm ola minn kemm kien meħtieġ. Osservaturi qed jgħidu li din il-multa enormi li ngħatat mill-qorti ta' Arkansas kien sinjal biex stati oħra wkoll ma jdejqux jagħtu multi kbar. Din il-mediċina kienet qed tiġi reklamata bħala li tgħin il-kundizzjonijiet tal-iskizofrenija, bipolar disorder u l-awtiżmu. Bħala side effects iżda kien hemm il-ħxuna żejda u possibilità ta' attakki tal-qalb, filwaqt li ħareġ li anke iżżid ir-rata ta' mewt fost dawk li jbatu bid-dimensja. Dawn ir-riski serji nħbew il-produtturi Johnson & Johnson u Janssen li sa frattant għamlu qlieħ ta' biljuni kbar ta' euro matul is-snin. Din il-mediċina kienet u għadha qed tinbieħ f'Malta. Fi 17 ta' Mejju 2005 l-Awtorità Maltija tal-Mediċini kienet qalet li minħabba l-informazzjoni li bdiet ħirġa fuq l-effetti tar-Risperdal kienet qed tissuġġerixxi li l-użu tagħha ikun limitat ħafna. Dan għaliex ir-riskju akbar f'attakki tal-qalb min juża din il-mediċina ma setax ikun traskurat. Madankollu, informazzjoni li għandu One News hija li l-mediċina għadha qed tintuża.